Anke jekk pajjiżna għandu fidejh il-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea, il-Gvern Malti se jibqa' iffukat biex jagħmel differenza fil-ħajja tal-Maltin u l-Awċin. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt intervent fuq One Radio fejn sostna li l-Gvern mhux se jinqata' mir-realtà tal-poplu. Dan huwa gvern li mhux ħajqgħod titlalu għar rasu li noqogħdu ngħidu li ħammexxu l-Ewropa u affarijiet simili. Aħna ħanibqgħu iffukati 100% fuq dak li tagħmel id-differenza fil-ħajja tal-familji u n-negozji Maltin u Awċin. Jiġifieri mhux ħatikbilna rasna, mhux ħanitilqu mis-sitwazzjoni fejn naħdmu ta' kuljum, mhux ħanqataw minn mar-realtà tan-nies. Il-Prim Ministru sostna li l-Gvern se jara li jibqa' jieħu deċiżjonijiet li jwasslu għal iżjed riżultati tajbin. Irrefera għal fatt li r-rata ta' qatt f'pajjiżna issa niżlet għal 3,000 ruħ l-inqas rata rreġistrata fl-istorja. Semma wkoll ir-riżultati miksuba fil-qasam tat-turiżmu li juru biċ-ċar li pajjiżna rnexxielu jeleb l-isfida tal-istaġjonalità. Għamel referenza wkoll għal prezz tal-fjuwil li taħdin l-amministrazzjoni roħos kemm il-darba u qal li fil-waqt li jirrikonoxxi li żieda tal-aħħar jiem tinħass mill-poplu, il-politika tal-Gvern waslet biex iż-żieda f'Malta tkun l-inqas fl-Unjoni Ewropea. Dan fil-waqt li tassigura li jinżammu baxxi l-kontijiet tal-elettriku. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-każ ta' Jason Azzopardi li dwaru kienu żvelati iktar dettalji tul il-jum tas-Sibt. Saħansitra l-Ministru Owen Bonnici żvela li hemm dikjarazzjoni ġuramentata li tajt li Azzopardi tkellem fuq kompromess ma' Zaren Vassallo. Li kollok affarijiet bħal dawn li jintqalu bil-ġurament u l-oppożizzjoni kompli tmerihom, itfa' responsabilità kbira fuq il-kap tal-oppożizzjoni. U l-poplu dan li ħajkun qiegħed jara id-differenza bejn gvern illi mhux perfett imma meta jiżbalja jaġixxi fuq dan l-iżbalji u oppożizzjoni li tippersisti fl-iżbal tagħha. Fuq kollox il-Prim Ministru tkellem dwar kif dik li bdiet ftit tal-jimilu hija sena importanti għax żdiedu l-pensjonijiet, se jirdoppja s-sussidju tal-kera, se jiżdied id-dħul ta' dawk bil-paga minima nazzjonali, se tkun estiża l-iskema tal-first time buyers, se jiżdiedu fl-istipendji u studenti ta' 18-il sena se jgawdu minn trasport b'xejn. Aħna nerġa' ngħid, saqajna mal-art, iva għandna l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea, ħanaħdmu fuq din il-Presidenza ta' l-Unjoni Ewropea ma l-fokus dirett u kbir tagħna ħajibqa' li nibqa' bir-realtà u nibqgħu saqajna mal-art fir-realtà tal-familji u tan-negozji Maltin u Awċin biex nagħmlu differenza fil-ħajja tal-familji Maltin u Awċin.